Ħadd mill-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropeja ma qajjem tħassib dwar il-Programm ta' investiment individwali li nieda l-Gvern Malti stqar dan il-Prim Ministru Muscat b'reazzjoni għal-mistoqsija tal-ġurnalisti. Mhux tal-li ma preġudikax tal-li laqqas biss issemmit minn ħadd fl-ebda konverzazzjoni la formali u lanqas informali. Naħseb kien hemm min ipprova ibeżza ħafna jien perswas u kif huma żgur persważi sħabi għax kieku kienu jqajmu illum li l-ixxu hija fil-kompetenza ta' pajjiżna, nemmen li ħajkonna programm li huwa tajjeb ħafna li ħajattira nista' talent u ħajattira investiment ġdid lejn pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li jittama li tinstab soluzzjoni politika bejn il-Gvern u l-oppożizzjoni u li jkomplu jsiru diskussjonijiet ma' stakeholders. Għal darb'oħra l-Prim Ministru qal li l-Gvern lest jiċċaqlaq mill-pożizzjoni oriġinali għall-aqwa interess tal-pajjiż.